Tnejta ġunju, San Marcellino u San Pietru Martri. Ħadu l-martirju għal-ħabta tas-sena 304. San Marcellino kien qassis u San Pietru kien eżorċista. Fil-persekuzzjoni ta' Diokleziano għal-ħabta tas-sena 303, Pietru kien mitfuh il-ħabs minħabba l-fidi tiegħu. Fil-ħabs fejjaq lill-bint il-kaltzrier jismu Artimeus, u minħabba fekk il-kaltzrier martu u bintu talbu li jsiru nsara. Pietru ħadhom għand il-qassis Marcellino biex jammidhom, minħabba fekk issa anki Marcellino ġi mixħut il-ħabs u mot il-moħrija. Kemm damu l-ħabs, saħħew il-fidi ta' sħabhom il-priġunieri. Mill-ħabs ħadhom bil-moħbi ġewwa bosk imsejjaħ Silva Nigra, u hemm għatawlhom rasom madwar is-sena 304 u difnuhom malajr f'ħofra li kienu ħafru minn qabel biżgur li ħadd ma jkun jaf fejn ġew mitfuna. Iżda ġara li l-bojja li qatilhom hu stess sar nisrani u flimkien ma nsara oħra ħadu l-ġisma tagħhom u difnuhom ħdejn il-katakombi ta' Triq Libancana fejn wara l-Imperatur Kostantinu l-Kbir bena bażilika għad-unur tagħhom u fija difen ukoll lill-ommu Sant'Elena. Il-Papa Damasu wieħed għamel skrizzjoni fuq il-qabar tagħhom dwar dak li kien sema meta kien għadu tifel minn fhom dak stess li kien qatalhom rashom. Isimhom insibuh fil-Kanuni Ruman tal-ewwel talba Ewkaristika tal-Quddisa. Il-Knisja tagħhom f'Ruma hi waħda mill-knejjes stazzjonali u kardilizja. Min jaf kemm passaġġi mill-iskrittura kienu jiġu f'moħħ dawk li kienu jafu li se jiġu maħqura minħabba li huma nsara. Eżempji ta' passaġġi jistgħu jkunu dawn. L-ewwel ittra lill-Korintin kapitlu 10 vers 12-13. Min jidirlu li hu wieqaf, joqgħod attent li ma jaqax. Sissa ebda tiġri bla ħakkom li l-bniedem ma jiflaħx għalih. Alla hu fidin li ma jħallikomx tiċċarbu aktar milli tifilħu. Jaħseb li ma t-tiġrib jagħtikom il-qawwa u l-għajnuna biex tkunu tifilħu għalih. L-ewwel ittra lil Pietru, kapitlu 5 vers 10. Wara li tkunu batejtu għal ftit żmien, Alla li jagħti kull grazzja li se jħilkom għas-sebħ tiegħu ta' dejjem fi Kristu u n-nifsu jerġa' jqajjimkom, iwettaqkom, isaħħaħkom u jqiegħdkom fis-sod tiegħu hi s-seta' għal dejjem. U aħna, kemm aħna mitħla tal-Iskrittura? Kemm infittxu li nissaħħu bil-kelma ta' Alla, mod speċjali f'mumenti ibsin? Fi Ġwanni kapitlu 15 vers 3 Ġesu jgħid lid-dixxipli: Intom ġan daf minħabba l-kelma li jattilkom. Xi fisser dan li flimeta nsiru mitħla tal-kelma ta' Alla, din issa fina u titrasformana, iddawwalna u issaħħaħna, ta' minna kapaċi nsofru għal Kristu? Kjara Lubik fil-kelma tal-ħajja ta' April tas-sena 2012 tgħidilna hekk: Intom ġa ndaf minħabba l-kelma li jattilkom. Intom ġa ndaf. Din x'indafa hi li qed jitkellem fuqha? Qed jitkellem fuq meta aħna nkunu lesti li niftħu qalbna għal Alla, meta ma jkun hemm xejn li jtellef ngħidu aħna d-dnub jew li joħodha kontra l-kuntatt mal-affarijiet sagri mal-laqgħa tagħna ma' Alla, biex ikollna din l-indafa jeħtieġu l-għajnuna mis-sema. Fit-Testament il-qadim il-bniedem kien ġa intebaħ li ma jistax jersaq lejn Alla bil-ħila tiegħu biss. Kien jeħtieġ li Alla isaffilu qalbu u jagħtih qalb ġdida. Sal mill-isbaħ jgħid hekk: Oħloq fija o Alla qalb safja. Salm 51. Skont Ġesu hemm mezz biex insiru safjin, il-kelma tiegħu. Din il-kelma li d-dixxipli kienu semgħu żammew sħiħ fija u li kienet issa fihom. Fil-fatt il-kelma ta' Ġesu mhijiex bħal kliem tal-bnedmin,
fija hemm Kristu bħalma jinsab b'mod ieħor fl-Ewkaristija. Bija Kristu jidħol fina. Meta aħna naċċettawha u ngħixuha, inkunu qed inħallu l-Kristu jitwieled u jikber f'qalbna. Il-Papa Pawlu VI kien jgħid: Ġesu, kif ikun preżenti f'qalbna? Ikun preżenti bix-xandir tal-kelma li bija jasal ħsieb Alla. Jasal il-verb li ben ta' Alla mamul bniedem. Nistgħu ngħidu li l-mulej jitwieled fina meta aħna naċċettaw li l-kelma tiġi tammar fina. Il-kelma ta' Ġesu tixbeħ ukoll iż-żerrija li tinxteħed fil-fond ta' qalb il-bniedem li jemmen. Meta l-bniedem jilqaħħa, hija tidħol fih u bħal żerrija tiżviluppa, tikber, tagħti l-frott u tagħtih is-sura tiegħu, tikkristifikah. Meta l-Ispirtu Santu iqiegħed il-kelma fil-fond ta' qalbna, hi ikollha tassew il-qawwa li iżomm l-insara l-bogħod mill-ħażen sa mal-kelma taħdem fihom. U huma jinħelsu mid-dnub. Għalhekk ikunu safja, jidneb biss minn ma jismax mis-sewwa. Mela kif irridu ngħixu biex ikun jixraq ilna dan il-kliem ta' tifjir ta' Ġesu? Irridu ngħixu kull kelma ta' Alla u nitrejqu biha mument wara l-ieħor biex ħajjitna hawn fl-art tkun dejjem mibnija fuq il-Vanġelu. Dan biex naslu li jkollna l-istess ħsibijiet u xewqat ta' Ġesu. Biex nerġgħu ngħixu lilu fid-dinja biex lis-soċjetà li ħafna drabi hi mħassra bil-ħażen u d-dnub nurwa s-safa ta' Alla. Dan id-dawl ċal li joħroġ mill-Vanġelu. Ejjew nippruvaw ngħixu l-aktar dik il-kelma li turina l-kmandamenti tal-imħabba lejn xulxin. Nagħmlu hekk jekk nistgħu, jiġifieri jekk hemm oħrajn li jaħsbuha bħalna. Tantu hekk li San Ġwan l-Evanġelista li mill-Vanġelu tiegħu titħadded din il-kelma tal-ħajja, jorbota mal-kmandament il-ġdid. Skont dan l-Evanġelista, meta aħna ninħabbu bejnietna, inkunu qed ngħixu il-kelma li tħalli l-effett tagħha ta' tisfija, ta' qdusija, ta' ħelsim mid-dnub, ta' grazzi, u hekk nersqu aktar qrib ta' Alla. Wieħed waħdu maqtuh mill-oħrajn ma jkunx jiflaħ iżhom sot għal ħafna żmien quddiem il-ġibdiet tad-dinja. Imma meta jkun hemm l-imħabba bejnietna huwa jsib ambjent b'saħħtu li jkun jista' jgħinu jħares il-ħajja nisranija ġewwinija tiegħu. Kienet il-kelma ta' Alla li konvertiet lill-Artimejus u minħabba f'hekk il-Kaltrir martu u bintu talbu li jsiru nsara. Kienet il-kelma ta' Alla li għamlet il-qalb lill-priġunieri kollha maqudin flimkien fl-istess tqarrija tal-fidi li jumbat kienu lesti għat-tortura u l-mewt. Kienet il-kelma ta' Alla li mexxiet il-ħajja ta' San Marcellino u San Pietru hekk li waslithom għall-glorja tal-martirju u għall-premju kbir fis-sema. U għalik, hi il-kelma ta' Alla il-pedament ta' ħajtek, dik li timmotivak, iddawwallek it-triq u l-femmiet ta' moħħok u dik li tgħinek tagħmel l-aqwa għażliet. Talba mill-liturġija tas-sijat u Alla, intu rina mħabtek u tħarisna għall-merti tax-xhieda glorjuża li tawk il-martri San Marcellino u San Pietru. Amen. Li aħna nimxu fuq l-eżempji li tagħna u nħossu l-għajnuna tat-talb tagħhom. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.